Il-Kummissjoni Elettorali se tilqa' applikazzjonijiet minn persuni eliġibbli biex iservu bħala assistenti kummissjonarji elettorali u uffiċjali tal-post tal-votazzjoni fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali fit-8 ta' Ġunju li ġej. L-applikazzjonijiet jintlaqgħu online fuq is-sit electoral.gov.mt/applynow mit-2 ta' frar sa' 9 ta' Marzu fis-sija. Min jixtieq jissottometti applikazzjoni personali jista' jmur fl-uffiċċju elettorali fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar jew fl-uffiċċju tal-Karta tal-Identità fi Pjazza San Franġisk fir-Raba' Għawdex ukoll minn nhar it-Tnejn li ġej. Il-ħinijiet tal-uffiċini hu mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar u mit-3 ta' wara nofsinhar sa' 7 ta' filgħaxija bejn it-tnejn u l-ġimgħa waqt li s-sibtijiet mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. F'dan il-każ l-applikanti jridu jippreżentaw il-Karta tal-Identità.